Li l-interconnector ma kienx garanzija ta' prezzijiet irħas jikkonfermaħ rapport ikkummissjonat mill Malta fi żmien Gvern Nazzjonalista. Ir-rapport żvelat mill-Gazzetta Kulħadd jikkonferma li r-roħs ta' 25% li dan il-Gvern implementa fl-ewwel sena tiegħu lanqas f'25 sena ma kien ikun possibbli bl-interconnector biss. Bekk ir-rapport Malta Corporation Malta Italy Electricity Interconnector Cable Project Cost Benefit Analysis iġib fix-xejn l-argumenti li qed jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni dwar għaliex il-prezz tal-enerġija f'pajjiżna kellu jorħos iktar. Skontu jekk jixtri kollox mill-interconnector, il-prezz ikun irħas minn dak li qiegħed u se jitħallas minn sorsi tal-enerġija. Għalhekk jargumenta li jista' jraħħas aktar. Iżda l-verità hija differenti. Mal-prezz li wieħed jixtri l-elettriku bih hemm diversi fatturi xi jkunu konsidrati u dokument studjat jgħid mod ieħor. Fir-rapport jgħid li tnaqqis fil-prezz b'mod immedjat meta jitlesta l-interconnector kien se jkun ta' 0.7% biss, b'tabellaturi li fuq medda ta' 25 sena it-tariffi kienu jinżlu għal ftit inqas minn 14 ċenteżmu ta' euro għal kull kilowatt hour. Dan meta llum għandna tariffa ta' 10 ċenteżmi u nofs ta' euro. Dan mhux l-uniku rapport li konferma li l-interconnector mhuwiex garanzija ta' prezzijiet irħas. Hemm rapporti riċenti aktar minn dan. Studju minn London School of Economics u l-Università ta' Ginevra wkoll jgħid li l-interconnector ma jfissirx prezzijiet orħos. Kelma b'kelma jgħid, the main finding is that the Malta-Sicily interconnector does not necessarily lower electricity prices for Malta's consumers. Jitkellem ukoll dwar il-ħtieġa li Malta ma tkunx dipendenti fuq sors wieħed ta' enerġija u jgħid Maltese policy makers must ensure availability of standby electricity generation capacity so that Malta's insular power can operate autonomously under emergency conditions. Iżda Simon Busuttil se jiġi jaqgħu jqum mill-fatti f'10 minuti reklami li jingħata dritt li jagħmel fuq il-PBS se jkun qed jibqa' jgħid li l-interconnector irraħħas il-prezzijiet. Dan anke jekk ir-rapporti juru mod ieħor se jingħad fir-riklami żvelat ukoll il-kulħadd flik ieħor mill-qalba tal-Partit Nazzjonalista.